Il-mużika Taljana li hija tant popolari fost il-Maltin mhux biss imma għax nafu li fawwissu jkun hawn ħafna turisti partikolarment Taljani li jżuru gżejjer tagħna. Pjazza Teatru Rjal tkompli tkun vetrina ta' stili mużikali li jvarjaw mill-lana tradizzjonali Maltija għall-età tad-deb ta' swing għall-mużika dejjema Taljana. U llum ġejna niltaqgħu ma' Christopher Muscat, id-direttur ta' Teatru Rjal, biex jispjegalna ftit ċempjonat għax-xhur sajfin fejn jidħlu shows u kunċerti f'dan l-ispazju storiku li hija fil-bidu tiegħu fin-nofs ta' seklu 17. Fi 17 ta' Lulju ser ikonna serata speċjali ħafna, serata ta' għana ġewwa Pjazza Teatru Rjal. Mhux l-ewwel darba illi ser inkunu qed norganizzaw serata ta' għana. Fil-passat ġieli organizzajna fl-intimità tal-Green Room, però din id-darba fuq il-palk prinċipali ser ikollna numru ta' għannejja Maltin bħal Tony Kutajjar, Jean-Claude Zara, Joe Grek, Angelo Teuma, Gabriel Briffa, kumpanjati naturalment minn numru ta' gitarristi, Loġiġa Folk Group u żewġ kantanti popolari ħafna fis-settur tal-għana, Mikil Kutajjar is-superstar, kif ukoll l-għannejja mara Marielle Zammit. Fl-24 ta' Lulju ser ikonna ġenru kompletament differenti, ser ikonna mużika swing permezz tal-Big Band tal-Malta Concert Orchestra li ser tkun taħt id-direzzjoni ta' Alex Bezzina u f'dan il-kunċert ser naraw ukoll il-partiċipazzjoni ta' kantanti u solisti bħal Angivella Zarb, Nadina Ksisa, kif ukoll is-solisti George Kurmil Puse u Paula Bela. F'dan il-kunċert ser naraw ukoll il-parteċipazzjoni ta' Swing Island Malta, allura ser ikun hemm l-element ta' sfin li jakkumpanja il-mużika u l-kant. Fis-6 u fis-7 ta' Awwissu ser inżommu l-appuntament annwali tagħna ma' Notte Taljana, il-mużika Taljana li hija tant popolari fost il-Maltin, mhux biss imma għax nafu li f'Awwissu jkun hawn ħafna turisti partikolarment Taljani li jżuru gżejjer tagħna u li jinteresshom jaraw dan il-kunċert. Din is-sena bil-partiċipazzjoni straordinarja tal-kantanta Fiordaliso dejjem flimkien mal-Malta Concert Orchestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joe Brown. Għal aktar informazzjoni dwar dawn l-avvenimenti kif ukoll l-avvenimenti l-oħra li għandna ppjanati għal matul is-sajf, wieħed jista' jidħol fuq is-siti soċjali jew inkella fuq is-sit www.pjazzateatrurjal.mt.